L-għaqda tfisser li ninaqdu kontra kull inġustizzja, ninaqdu u niġġieldu kontra il-femiċidju, ninaqdu biex niġġieldu kontra qtil ta' trabi qabel jitwildu. L-għaqda ma tfissirx li għandna niġġieldu ma' xulxin, imma tfisser li nissiltu għal xulxin. Dan huwa l-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech għal jum il-miliet fejn tkellem fit-tul dwar is-sinifikat veru ta' dan iż-żmien tas-sena. F'dan il-miliet niftakru wkoll b'mod partikolari f'dawk il-persuni fil-biċċa kbira nisa li jsofru l-vjolenza fid-djar tagħhom. Vjolenza li anke tista' twassal għal-mewt. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista sellem il-dawk li tilfu l-xi ħadd tażiż fl-aħħar xhur u qal li mhux faċli li wieħed jawgura l-miliet it-tajjeb il dawn in-nies li jkunu qed ifittxu l-faraġġ u hawn fakkar kif anki l-familja tiegħu għaddiet minn telfa meta ġarbet il-mewt ta' missieru. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech semma wkoll kif fl-aħħar ġimgħat spiċċajna niddiskutu dwar kif se ntemmu l-ħajja u mhux kif se nsalvawha, preferenza ċara għal-liġi tal-abort li spiċċat ġabet magħha kontroversja sħiħa fuq bażi nazzjonali. Niftakru fin-nisa li jkollhom tqala diffiċli, fin-nisa li ċ-ċirkustanzi tal-ħajja jimbuttawhom biex ifittxu l-abort, fin-nisa li ma jistgħux ikollhom tfal. Il-miliet ikun żmien diffiċli għalihom ukoll. Dawn in-nisa jistennew bidritt li s-soċjetà u l-istat jgħinuhom fid-diffikultajiet li jkunu għaddejjin minnhom. Iżda l-għajnuna li nagħtuhom għandha tkun għajnuna li sedda il-ħajja u mhux teqrida. Bernard Grech semma wkoll kif fl-Ewropa hemm min jagħti ifittex li jkun indipendenti meħlus minn kull teddida li ħajtu se tkun meqruda bil-battalja fl-Ukrajna tkun il-qofol ta' dan l-eżempju. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompra li f'dan il-miliet ma tistax iżżomm sieket għax iskiet jaf jilbes libsa tal-paċi imma fir-realtà ikun qed jaqdi l-funzjoni ta' inġustizzja. F'dan il-miliet aħna lkoll nixtiequ l-għaqda u l-paċi. Iżda m'hemmx għaqda mingħajr ġustizzja. L-għaqda ma tfissirx inżommu skiet. Iskiet jaf jilbes il-libsa tal-għaqda u l-paċi imma fil-verità ikun strument tal-firda u l-inġustizzja soċjali. F'dan il-messaġġ li wassal minn Għawdex il-kap tal-Partit Nazzjonalista insista l-poplu tagħna għandu qalbi kbira u appella biex f'dan il-miliet ma nħallu lil ħadd waħdu.